Lili alla preferini. Kini għara bieċam il-bibja għorju. U l-papa bieslu rasu, fej kellu l-marda tiju. Ma flaħt r-ħibati. Naseb kienu l-ar, għam s-mur taħjti. L-iktar li batajta li u l-iktar ma għawdejtu xu. Tifel straordinarju. Li huwa b'xi mod Domenico Savio ta' Malta. Gilbert Simiana, f'biografiji, nhar it-tnejn, fl-10 ta' filgħaxija fuq TVM.